Fl-aktar tbassir ekonomiku riċenti maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea jirriżulta li l-prezzijiet tal-prodotti f'pajjiżna se jkomplu jolew, xejra li issa ilha għaddejja għal numru ta' xhur. Dan ir-rapport Ewropew juri biċ-ċar li minn April komplit tirranka l-għoli tal-ħajja. Dan huwa dovut b'mod partikolari minħabba żidiet fil-prezz tal-ikel. Skont it-tbassir u l-istudji li qed isiru mill-Kummissjoni Ewropea, fis-sajf se jkollna pis akbar fejn jidħlu prezzijiet ta' prodotti tal-ikel. L-għoli tal-ħajja mistenni jitla mill-livell ta' 1.7% s-sena li għaddiet għal 1.8%. It-tbassir jindika li s-sena li ġejja l-inflazzjoni se tibqa' tiela b'mod kostanti biex tasal għal 1.9%. Fl-aħħar xhur il-familji Maltin esperjenzaw diversi żidiet fi prodotti li jixtru minn ħwienet, stabilimenti kummerċjali u supermarkets. Dan biex ma nsemmux prodotti bażiċi bħal ħaxix, il-ħobs, ġobon u prodotti oħra tal-ħalib. Il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ insisti li n-nies jeħtieġ ikollhom serħan il-moħħ li meta l-ekonomija suppost insab sejra tajjeb, it-tkabbir ekonomiku għandu jasal għand kulħadd. Dan meta hawn familji u anzjani illi mhux qed jaslu sal-aħħar tax-xahar minħabba dawn l-ispejjeż.